Ejja warajja, Sinjuri. X'inhu jiġri pa, ma nistax nifhem. Ralf, inti taf biha din il-biċċa xogħol? Ta' minni dik it-tarbija pa. M'għandix idea, binti. Jien daqskom naf. Sibna kax-xoħra naħa l-oħra ser. Ġejjin sem? Ġejjin magħna, Sinjuri. Ma niflaħx nhar iżjed, għajdi li ma kellekx taqsam magħhom daw it-trabi pa. Ikkalma Lara. Naħil filkom. Jien ma nafu m'għandix naqsam ma' xejn. Issa ftit ieħor. Ejja, għamel kuraġġ. Sinjura Montague. Mela rqad. X'ġara? Tistgħu tgħiduli? Kont rieqda, Sinjura Lara. Rieqda issa. U t-tieċ. U Daniel fejnu. U l-papa u l-bniet. David hawn. Fejn qegħdin?